Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimlek. Kun il-ek għal-program tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba fl-imkien semmija. U Alla tiegħi jirtin qiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajoġbok nissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla qis tiegħek rid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. Għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Mela bdejna semmija l-aħħar darba nisimgħu l-ħsibijiet tal-Qaddisa u din id-darba jedna imniżlin f'xi ittri dwar il-marda tagħha minn April sa Settembru 1997. Siltiet mill-ittri miktuba mill-kuġina ta' Teris lill-ġenituri tagħha, siltiet ukoll meħuda mill-ittri ta' Huta stess. Se nibdew billi nisimgħu littra li kitbet Pauline uħt il-Qaddisa. L-Sur u s-Sinjura Gwerin dawn min kienu it-tzijiet tagħhom u kienu tant close l-imkien. Littra li nkitbet fis-7 ta' Ġunju tibda: Eżiż tzijiet tiegħi. L-anġlu ċkejken tagħna ġejja l-aħjar qiegħda tisol inqas u qlubna huma mfarġa b'dana kollu. L-aptit marrila għal kollox, iżda bil-ħwejjeġ tajba li qiegħda tibatilna l-mama nittama li nirbħu din id-djufija kbira f'saħħitha. Il-mama min jidi, għax Pauline hawn issejjaħ mama li tzija Gwerin għax tinsewx ta' ommu. Meta kienet ħallietu meta tajret lejn is-sema, dawn kienu għadhom żgħar ħafna. Allura lil dawn it-tzijiet kienu jsejħulhom mama u papa. Tkompli, il-biraħ fil-għaxija ħadni għadawra fil-ġnien fis-siġġu tar-rot il-qadim li kien juża l-papa u niżgurakom li Sor Marija tal-Ewkaristija ġiet imħallsa tajjeb għax-xogħol li tfajna fuqha għax tassew li ħadet goż b'din id-dawra. Grazzi għal dak kollu li battulna u għall-inkwiet li qegħdin titlu fih sabiex ittemmulna l-inqas xewqat tagħna. Il-Madre Superjura tagħna troddilkom ħajr minn qalba u titlobkom li tissibħu magħna fin-novena lil Sitna tal-Vitorji. Is-Sibt li għadda din il-Madre msejkna xerde dmuħ sħun meta bdiet kanta s-Salve Reġina huwa minnu ta' li dakinhar l-anġlu tagħna Teris kienet marida ħafna. Silta semmija minn ittra oħra minant Sor Marija tal-Ewkaristija. Din kienet il-kuġina tal-Qaddisa tagħna u kitbitha lis-Sur Gwerin. Is-Sur Gwerin kien jiġi l-papa tagħha. Inkitbet fit-8 ta' Lulju 1897. U tgħidlek: Ażiż Papa, qiegħda niktiblek sabiex nagħtik xi aħbarijiet fuq is-Sultana tiegħek Teris. Daw l-aħbarijiet huma tankwiet dejjem akbar. Il-biraħ it-tabib ġie jżura darbtejn matul il-jum u huwa mħasseb fuqha b'mod tal-għaġeb
Il-marda ma tidhirx li hija tuberkulożi, imma xi ħaġa fil-pulmuni, konġestjoni pulmunari kbira. Il-bieraħ neħħiet id-dem darbtejn u fil-bqija tal-jum baqgħet taqta' d-dem il-ħin kollu. Bieraħ filgħodu, it-tabib ordnala biex ma tiċċaqlaq xejn, lanqas biss ried li neħduha fl-infermerija qabel ma tkun fiqitilha l-ġerħa li għandha fil-pulmun tal-lemin. Sabiex ma tibqax tneħħi d-dem kull ħin qiegħed jingħatala s-silġ bħala xarba kull darba u qiegħda tingħata ġbajjar tal-mustarda. Tabib tassew qiegħed jieħu ħsiebha bl-aħjar mod li jista'. Għamlilha żewġ fintużi, kellha lejl tassew ħażin u dalgħodu sebħet tgħidilna li l-erwieħ tal-purgatorju ma jistawx ikunu jaħarqu aktar minna għax tidher li kellha deni ta' żiemel barra milli bdew jagħtuha attakki ħorox taqtih ta' nifs. Illum hija forsi xi ftit aħjar, papa, id-deni niżlilha iżda tħossha bla saħħa ta' xejn, lanqas tista' tolli idejha sa ħalqa għax taqala ma' ġenba. It-tabib reġa' ġie dalgħodu u sab li setet tieħu nnifs ftit aħjar għalkemm il-konġestjoni fil-ġenb tal-lemin għadha hemm. Qal li ma hemmx ħsara kbira fis-sider, iżda kien hemm uġigħ fin fil-pulmun. Id-djufija kbira tagħha ħawditu bosta lil dat-tabib qalet u dalgħodu qal lill-Madre Superjura li fil-qagħda tagħha 2% biss ifiequ. Żied jgħid li kieku kienet tkun tista' tiekol xi ħaġa l-menu konna nistgħu ntawlula ħajjitha iżda fejqan sħiħ ma setax ikollha. U jekk ma tkunx tista' tieħu u żomm il-ħalib u kien jagħtiha ftit jiem biss ta' ħajja. Kull meta mmorru ħdejja dejjem narawha mibdula b'mod li jidher ħafna, magħluba sewwa. Dana kollu, papa, hija dejjem kalma u lesta biex tiċċajta. Qiegħda tara l-mewt risq għalejha u hija ħinja m'għandha ebda biża' mill-mewt. Dan żgur li niktek li qed ngħidlek għażiż papa tiegħi. U dan jien nifhmu l-kol kemm aħna sejrin nitilfu l-akbar teżor tagħna, iżda ma għandniex nitħassruha la darba tħobb lill-Alla kif tħobbu. Hemm fuq żgur li tkun mill-qwa tajjeb, tmur dritt is-sema. Meta kellimni dwar il-purgatorju għalina qaltilna, kemm tniktuni, tagħmlu l-akbar inġurja lill-Alla meta temnu li sejrin il-purgatorju, meta nħobbu ma jistax ikun li mmorru l-purgatorju. Biex ngħidlek, papa, il-qagħda li l-komunità tinsab fiha hawn dmuħ, il-fiq u swiet il-qalb ma' kullimkien. Uħta Polin taġbek bil-kuraġġ u r-rassenjazzjoni tagħha. Il-Madre Superjura qiegħda turi tjubija hekk materna magħna l-kol f'nofs dan in-nikete kbir, għax Suor Teris tal-Bambin Ġesu kienet l-akbar teżor tagħha. X'tifħiru ġvera lil din il-qaddisa l-akbar teżor għalulna. Ittra oħra semmija minn Suor Marija tal-Ewkaristija lill-Missiera Terġa'. Tinsew din hija l-kuġina tal-qaddisa kitbitha fid-9 ta' Lulju 1897. Qaltlu, papa, l-aħbarijiet illum huma xi ftit aktar ta' kuraġġ. Għaddew jumejn issa bla ma qetet id-dem, it-tabib u aktar ferħan dalgħodu, meta ġie mistoqsi jekk nagħtuhiex il-griżma tal-morda u eġibna b'xorti tajba biex ħażina daqshekk,
jista' jkollha xi ftit sola bit-tneħħija tad-demm bla ma tintilef għal kollox. Jekk tiekol xi ħaġa, jekk għall-anqas tniżżel il-ħalib tista' tistejqer xi ftit. Hija djufija f'saħħitha li tinkwetana l-aktar. Fi ftit kliem wara l-jum kollu tiġrib tal-bieraħ erġajna bdejna nittamaw daqsxejn. Il-bieraħ seta' tiżżomm 7 tazzi ħalib, iżda żgur li kienet tneħħi kollox li kieku ma tawwiex is-silġ wara. Il-bieraħ tassew l-inkwetajtek għażiż papa tiegħi, imma aħna wkoll konna nkwitati. U l-istess kien it-tabib. Kieku kellek tara lill-Ażiża marida tagħna ma konx tkun tista' tieqaf mid-daħ. Kuljum tgħidilna xi ħaġa taċ-ċajt, minn meta bdiet temmen li kienet se tmut. Saret ferħana daqs punsur żgħir. Hemm waqtiet li fihom wieħed ikun lest li jħallas sabiex ikun qrib tagħha. Daqqa waħda dalgħodu bdiet tgħid: iżda kieku kelli nkun waħda mit-tnejn, x'ħasra. Bdejna nħarsu lejn xulxin waqt li nistaqsu x'ridet tgħid. Iżda s-suktat iva waħda mit-2% li ma xorti ħażina. Kollox bl-akbar sempliċità għax billi l-Madre Superjura kienet qaltilha li t-tabib qal li 2% biss minn dawk li kienu jinsabu fil-qagħda tagħha setgħu jfiequ beżgħet li setgħu tkun waħda minn dawk li jfiequ u ma tmutx biex tmur tiltaqa' mal-maħbub tagħha. Hija ħaġa li tagħtik gost li tara titħaq u tħares b'mod malizzjuż meta tgħidilna dan kollu. Meta għedtilha papa li kont se nikdbilkom u niżgurakom xi ftit mill-qagħda tagħha qalt li: isma' kuġina, ejdilhom li nħobbhom b'imħabba tal-ġen u li jiena tifla ta' kontradizzjoni meta jaħsbuni qiegħda mmut lanqas naqleb għajnejja u meta mbagħad jaħsbu li jiena ħajja ninsab fuq il-għadba tal-mewt. Tassew li jiena kontradizzjoni sħiħa, imma jgħidilhom li jiena nħobbhom ħafna, tassew ħafna. U tkompli l-ittra. Is-superjur tagħna ġie jżura dalgħodu u ħareġ bil-kliem: "Oh, inti qiegħda tara kif titħaq bina Terezin. Alla dan, m'intix waħda li se tmut dalwaqt u m'għandhomux ma narawk tiġri fil-ġnien, ma tidirx bħal min ikun qiegħed imut. Natuk il-griżma tal-morda, imma dan is-sagrament laqas ikun jgħod, m'intix marida biżżejjed." Għax tinsewx ta' tissemmija l-griżma tal-morda kienet tingħata propju fl-aħħar mumenti tal-ħajja. Kien xi ftit ibes fi kliemu, iżda nemmen li jagħmel dan apposta għax meta ħareġ minn ħdejja baqa' edifikat ħafna li jara soru żgħira b'xewqa hekk qawwija li tmut u li jara waslet għal dan bena kbira. Meta telaq Terris il-marida tagħna ħaditha kontrih minħabba li marritx li jagħtuha l-aħħar sagramenti u qalet darb'oħra ma noqgħodx inqiegħed lili nnifsi fuq ġieħ hekk qawwi sabiex inġib ruħi sewwa qudiemu għad bil-qiegħda fis-sodda rajt kif noġbu u għamiltlu l-qalb u mbagħad hu lanqas ried jagħtini dak li tlabtu. Darb'oħra nilagħba xi ftit ta' birruħi qabel ma jiġi nieħu tazza ħalib għax wara li neħodha dejjem ikolli wiċċ imqarras ħafna bil-kemm min wieġbu waqt li ngħidlu li ninsab fl-agonija. Mbagħad bħal waħda qed tilab il-parti f'xi kummedja s-suktat papa u qalet: "Iva, tassew nara tajjeb li ma narafx x'inhu dak li għandi nagħmel, ma nafx kif għandi nieħu kull ħaġa." Papa hija marida kollha ħlewwa u mimlija ċajt sabiħ, hekk li lilna mhux ħlief iddaħħaqna dana kollu. Ma jridux titkellem wisq sabiex ma tajjiex lilha nfisha.
Fl-għada semmija fl-10 ta' Lulju, il-kuġina tal-qaddisa reġgħet kitbet lill-familja tagħha li dawn jiġu it-tzijiet tal-qaddisa. Litra tajt: il-marida tagħna hija dejjem l-istess. Hawn kulħadd huwa mħasseb sewwa kuljum u jien nemmen li jekk ma tinqalax xi ħaġa ġdida tista' tġebbed xi ftit ġimgħat oħra. Il-lejl li għadda bdiet taqta' d-demm bla waqfien u dan tajt waqaf biss meta tawa ħafna silġ. It-tabib qal li ma staġibx b'dan, anzi kien jistenna li kien se jkollha tbati minn hekk aktar minn darba. Iżda tjufija f'saħħitha qiegħda tiżdied minn jum għal ieħor papa u qiegħda tinxtorob sewwa b'mod li jidher. Dwar l-ikel hija dejjem l-istess storja, dejjem tirremetti 2 jew 3 tazzi ħalib minn dak li tkun ħadet matul il-jum. Tabib illum rid jara jagħtihiex flib tal-bajt. Kieku żammitu iżda kellha wġieħ qawwi fl-istonku u f'rasha. L-imsaren dejquha bosta u d-diġestjoni kienet ħażina għall-aħħar. Hija hekk dgħajfa, tajt lill-tzijiet tagħha, lill-ġenituri jiġu il-ġenituri ta' din il-kuġina qaltilhom hija hekk dgħajfa illi lanqas għadha tista' taħsel idejha weħda. Din hija biċċa xogħol kbira liha. Hekk li ġġielha ssofri bosta f'kull parti tal-ġisem. Bera fil-għaxija qabel ma bdiet taqta' d-demm bla qiegħda. Hekk intliet bil-għaraq illi l-imħadet ixxarbula għal kollox u kellna nbidlula ħwejjiġa. Iżda dak li għandu x'jaqsam mal-moral tagħha. Hija dejjem l-istess ħaġa, hija l-ferħ innifsu semja. Hekk li ddaħħaq lil kull min jersaq ħdejha waqt li titkellem bena kbir fuq il-ħallil. Alla ħanin li tal-waqt ġej biex jiġbora. M'għandniex għax nitħassruha lil din uħtna. Tkun hekk ħinja u hija hekk imħejjija li fis-sema tħarisna bil-kbir. Qaltilna inkun magħkom ukoll aktar milli kont qabel. Minix sejra nitlaqkom nisar inħares lit-tziju, lit-tzija, lil-Lejon. Lejon hija uħta wkoll hija soru però mhux karmelitana, kienet ma' kongregazzjoni oħra. Qalet inħarisu u fl-aħħar mill-aħħar inħares lilkom ukoll, għaltilhom. Meta jkunu mħejjija biżżejjed biex jidħlu s-sema immur nilqahom mill-ewwel. U għal-ġini ċkejkna tiegħi l-ewwel ħaġa li nagħmel hekk kif nidħol is-sema huwa li mmur fil-maħżen il-kbir tal-anġli żgħar. U minn hemm nażel aktar wieħed wajjeb uħel u ngħidlu isma' inti jeħtieġlek tmur malajr kemm jista' jkun għand is-Sinjorina Lanil. Din is-Sinjorina Lanil kienet ukoll xi kuġina oħra tal-qaddisa biex issawwab fiha Lena u l-ferħ. Tkompli tikteb il-kuġina. Il-bieraħ is-superjur tagħna qalilha int se tmur is-sema dal-waqt. Iżda l-kuruna tiegħek qatt mhijiex lesta, għadek kif bdejt taħdimha. U Isa Anġlu weġbitu: Iva, dan huwa minnu għadni ma ħdimx il-kuruna tiegħi jien, iżda huwa Alla li jagħmilili. Tajt Iva, il-kuruna tagħha qed tgħid il-kuġina lill-missiera hija lesta għal kollox. Se naqraw semmija silt oħra minn littra ta' Sor Marija tal-Ewkaristija reġgħet lill-missiera. Dawn kienu jiktbulhom spiss għax kienu kontinwament moħħhom kif inhi l-għażiża neputija tagħhom. Miktuba fit-12 ta' Lulju tal-1897 Aziz Papa. Jidher li l-marda tas-Sultana Teresa u ditlek qalbek ħafna u dan li jnikkita jitixtieqek titenna magħha fid-dħul tagħha fis-sema li qiegħed jiġi mtawwal minn jum għal ieħor. L-aħbarijiet ġodda u maħjar
Il-beraħ fil-għaxija t-tabib qal, jiena kuntent tas-sew, tinsab sejra l-aħjar. Dan huwa żgur hekk għax tidher li tinsab aħjar. Qiegħda tieħu l-pankreatinin sabiex l-istonku jsajjar il-ħalib. U dawn l-aħħar jumejn la neħħiet kollox u lanqas ma kellha msarrina. Id-deni li għandha mhux hekk qawwi illi jeħtieġlu jitkejjel bil-gradi. Fl-ewwel jumejn tal-ġimgħa li għaddiet jidher li kellha deni joli ħafna, iżda fil-jiem ta' wara id-deni baqa' bħalma s-soltu jdumilha. Għal xi nofsija jew sija, iżda mhux għal-jum sieħ, għalhekk huwa ħafif ħafna mingħajr is-sibt ma ġrala xejn ġdid. Minħabba dan kollu l-bieraħ u llum erġajna bdejna nittamaw, mhux li tfiq għax il-fejqan tagħha jrid ikun miraklu, iżda li tibqa' magħna għal xi żmien. Huwa minnu, papà, li kif qal it-tabib għad jista' jiġrila ħaġa jew oħra, żgur li mhix sejra tmut f'dan il-waqt u sakemm ma jkollha ebda emorraġija tista' ġebbed għal xi ġimgħat oħra, forsi għal xhur oħra jekk ma tneħħix dak il-ftit li tiekol. Jien nemmen tassew, Aziz Papa, li billi nista' nara sejra tibqa' magħna għal xi żmien sakemm ma tbatix minn xi ħwejjeġ aktar gravi u ta' sekwiet, imma fil-qagħda tagħha ta' issa hemm xi ftit tat-tama. Toġ tewdem Papa li qiegħda ssofri bosta, qiegħda tbati biss minħabba li hija dgħajfa u mifnija b'ħafna wġieħ f'ġenba li tista' tiflaħ għalih sewwa kif ukoll xi weġġat fil-qalb iżda dan kollu. Mhux qed iwassal li jissofri daqskemm qiegħed taħseb int ta' il-lejl li għadda raqdet raqda tajba għal 6 sigħat. Qiegħed tara Aziz Papa tiegħi kif ġiet il-qudiem huwa minnu li l-qagħda tagħha tista' tinbidel min jum għal ieħor. Din Teris hija dejjem ferħana ħafna. Niżluha fl-infermerija u qegħduha fis-sodda ta' Madre Genoveffa. Din Madre Genoveffa kienet il-Madre Ġenerali tal-Istitut tal-Iżje. Billi din il-Madre Genoveffa stennit il-mewt aktar minn darba u kienet imxenqa ħafna liha. U billi Teris rat aktar minn darba mxejna t-tama tagħha ta' sikwit bdiet tgħid x'sodda b'xorta ħażina meta nkun fiha dejjem titlef il-ferrovija ġifri tajt inkun semmut u nerġa' lura. U tissokta il-ħalli l-mar il-bot li talaqni sabiex imur jisraq tfal żgħar oħra. Issa ma naf propju xejn meta se jmiss lili. Ejdu li t-tiju Aziz tiegħi, li t-tija tiegħi lil-lejon u fl-aħħar mill-aħħar lil kulħadd li meta nkun fis-sema dak li jagħmilli l-aktar ħin jkun li nkun nista' nurikom l-imħabba kollha tiegħi b'mod ċar. Hawn fuq l-ard dan ma nistax nagħmlu għax imħabbti għalihom hija qawwija wisq. Iżda fis-sema meta nkun hemm fuq nkun nista' nġielhom jifhmu sewwa. Dan huwa li jfawwal li qalbi bilena. Dalgħodu meta staqsejta x'se tagħmel u x'sa tgħid hekk kif tara lil Alla għall-ewwel darba wiġbitni hekk Papa. La tkellimniex fuq hekk, ma nistax naħseb fuqu għax jimlini bena hekk biex naqbad nagħmel nibda nibki bil-ferħ. U dil-kuġina b'ferħ tgħid lill-missiera xruħ żgħira sabiħa hija din Teris u kemm jien għandi għal xiex inrod ħaj lill-Alla li ħallini nsir nafa, issa ma tistax aktar tatina t-twissijiet tagħha, iżda dak li għadu magħna u jibqa' dejjem magħna huwa l-eżempju tagħha. Kemm importanti eżis semmija l-eżempju li nagħtu. Hemm ħaġa żgħiża Papa li nislet fija ferħ kbir, hija ħaġa li qalt li ftit jiem qabel ma ħadd il-velu. Inħares liha bħala l-aħħar rieda u testament tagħha. Kienet l-aħħar darba li rajta u stajt nitkellem magħha dwar ruħi. Sa dakinhar ma kien hemm ebda kwistjoni ta' mewt għax il-qagħda f'saħħitha kienet għadha mhix magħrufa minnha. F'daqqa waħda, waqt li tatni ħarsa hekk profonda illi ma ninsija qatt qabdet u qalt li Alla rrieda. Ġkejkna, qed tgħid lill-kuġinieta Teris. Wedni li ssir qaddisa kbira u meta jiena ħares lejha kolni mistaġba is-sukta Teresi. Iva, jekk qiegħda ngħidlek dan huwa għaliex insib fik dak kollu li huwa meħtieġ. Jekk ma ssirx qaddisa minni tassew li ma tkunx weġib bil-fedeltà għall-grazzja u nitolbok bil-ħniena ara li ssir qaddisa qed tgħidu lilna wkoll eżis semmija. Alla ħanin qiegħed jitlob dan minnek
Meta jien ma nkun xadni aktar fuq dil-art, ikollok tkun qaddisa l-tnejn sabiex Alla ma jitlef xejn, inħoss li ruħi hija msejħa l-istess xorti ta' perfezzjoni ta' riħu u jaħtieġ li tieħu posti meta jiena nkun tlaqt minn hawn. U din il-kuġina tgħid ngħidlek għażiż papa tiegħi li dan il-kliem baqa' mnaqqax f'qalbi għax żgur li huwa l-aħħar rieda u testament tagħha għalija qed tgħid. U spiċċat billi qalet u minn dak il-jum qatt ma ddubitajt li kienet qrib id-dħul tagħha fis-sema. Nifqu hawn illum eżis semmija, insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.